Kull jum mit-tnejn sal-ħadd inaqdu magħna ċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa fid-9:09 ta' filgħodu fuq TVM. Fost il-ġimgħa it-talba tar-Rużarju tkompli online fuq knisja.mt. L-għodwa tajba. Nilqakom għal-Quddiesa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-isem tal-Missieru tal-Ibnu tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Nixtieq nofri din Quddiesa llum għar-ruħ l-Ażiż Monsignor Isqof Annetto De Pasquale li llum jala l-anniversarju mill-mewt tiegħu. Nitolbu għalih u għall-mejtin kollha eżistana f'dan il-vjaġġ tal-Avvent li fakkarna li l-ħajja hija prezzjuża imma qasira u li hemm bżonn dejjem nisru għax il-mulej jiġi u ma nafux meta. Fil-bidu ta' din Quddiesa nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fil-ħina tiegħek mulej l-qattalb tagħna u fit-tjubitek ejna fit-tiġrib tagħna biex nitfarġu bid-dera ta' ibnek li ġej fostna u qatt tiżjed ma nitnizzu bit-taħsir tal-imoddi.
bibnek Ġesu Kristu Sidna li walla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Għad toħroġ fera mit-zok ta' Ġesse, għad timbet rimja minn eruqu. Fuqu jistrih l-ispirtu tal-mulej, l-ispirtu tal-erf u d-den, l-ispirtu tal-aqal u l-qawwa, l-ispirtu tal-erf u l-biża tal-mulej, u l-għaxqa tiegħu fil-biża tal-mulej. Ma jġudikax skont ma jidher fl-għajnejn u ma jagħtix sentenza skont ma jisma', iżda jiġġudika l-imsejknin skont il-ġustizzja u jagħti sentenza skont is-sewwa lill-fqajrin tal-art. Isawwat il-kifra bix-xettru ta' fommu u b'nifs xuftejh joqtol lil ħażin. Il-ħżiem ta' ġenbejh tkun il-ġustizzja u l-fedeltà l-ħżiem ta' qaddu. Il-lupu jibda jgħix mal-ħaruf, il-leopard mal-gidi u jiraw flimkien l-oġol u ferħ liljun, daqsxejn ta' tfajjel isuqhom. Il-baqra u l-ors jiraw flimkien u l-friħ tagħhom flimkien jistrieħu. Liljun bħal gendus jikol it-tiben, it-tarbija tal-ħalib titlieb fil-ħofra tas-serb u t-tifel miftum idaħħal idu fil-bejta tal-lifa. Ma jagħmlux aktar deni u anqas sara fuq il-muntanja qaddisa kollha tiegħi għax mimlija il-art bl-arfin tal-mulej bħalma l-baħar u miksib l-ilmijiet. Imbagħad jiġri f'dak il-jum li l-erq ta' Ġesse jieqaf bħala sinjal għall-popli li ilu jfittxu l-ġnus u l-amara tiegħu tkun imsebħa. Il-kelma tal-mulej nroddu ħajr lill-Alla. Tħaddar fihim l-ġustizzja u slim għal dejjem ta' dejjem flimkien. Tħaddar fihim l-ġustizzja u slim għal dejjem ta' dejjem. O Alla, għati lis-sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bin is-sultan biex jiġġudika l-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejknin tiegħek flimkien tħaddar fihim l-ġustizzja u slim għal dejjem ta' dejjem. Tħaddar fihim l-ġustizzja u slim kotran sa ma jintemm il-qamar, isalta minn baħar sa baħar u mixmara sa truf l-art flimkien tħaddar fihim l-ġustizzja u slim għal dejjem ta' dejjem. Għaxu jeħles l-fqir li jsejjaħlu u lill-imsejkel li m'għandux min jgħinu. Iħenna d-dajjef u għal-fqajjar, il-ħajja tal-fqajrin isalva flimkien tħaddar fihim l-ġustizzja u slim għal dejjem ta' dejjem. Ismu jibqa' jissemma għal dejjem, idum ismu sakemm iddum ix-xemx, bih jitbir kull ġnus kollha tal-art, il-popli kollha jsejħulu jini, flimkien tħaddar fihim l-ġustizzja u slim għal dejjem ta' dejjem. Ejja mulej bil-qawwa kbira tiegħek, dawwa l-għajnejn il-qaddejja tiegħek. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu tqanqal bil-ferħ mill-Ispiritu Santu u qal: Infaħrek missier sit is-sema u l-art. Għax dawn il-ħwejjeġ ħbejthom lil min għandu l-erf u d-den u wrejthom liċ-kejknin. Iva missier, għax lilek hekk ogħġbok. Kollox kien moti lili mingħand missieri u ħadd ma jaraf minhu liben ħlif il-missier, anqas minhu l-missier ħlif liben u dak li lilu liben irid jarrafulu. Imbagħad dar lejn id-dixxipli u qal lilhom weħidhom:
ħenin lajnew li jaraw dak li qegħdin taraw intom. Għax kif ngħidilkom jien, ħafna profeti u slaten ridu jaraw dak li qegħdin taraw intom u ma rawx. U jisimgħu dak li qegħdin tisimgħu intom u ma semgħux. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bit-talim tal-Evanġelju nitnatfu minn dnubietna. Fl-ewwel parti tal-avvent dan iż-żmien ta' stennija nistidinkom ninnotaw breqqa iżjed mis-soltu. Il-profezija jew is-silta mill-ktieb ta' Iżajja li tingħata fl-ewwel qari. Għax il-Vanġelu tal-ġurnata jintgħażel dan l-parti tal-avvent biex tistieħeb mal-ewwel qari. Donnu il-profezija li naqraw mill-ktieb ta' Iżajja tkun dik li tagħti t-toma lill-ġurnata. Illum kellna l-profezija dwar din il-fera mit-zog ta' Ġesse li timbet rimja minn eruqu. Ġesse min kien? Ġesse kien missier David. U Ġesu bin David. Ożanna lil bin David hekk jgħidulu anke n-nies ta' Ġerusalemm f'ħatt il-palm bin David. Twieled f'Betlem propju ir-raħal ta' twelid David u ta' Ġesse wkoll. Mela l-għerq din il-fera mit-zog ta' Ġesse hija propju il-mulej Ġesu. Fuq jistrieħ l-ispirtu tal-mulej. U Iżajja jitkellem dwar l-ispirtu tal-mulej, l-ispirtu tal-erf u d-den, l-ispirtu tal-aqal u l-qawwa, l-ispirtu tal-erf u l-biża tal-mulej u l-għaxqa tiegħu fil-biża tal-mulej. Meta nagħmel il-griżma li żgħażagħ jiena hemm dik it-talba tal-Knisja li titlob fuqhom l-ispirtu tal-mulej u nagħtu dawn is-seba' doni tal-Ispirtu Santu li jsemmi propju Iżajja fil-profezija tal-lum il-kapitlu 11. Meta ngħidu s-seba' doni tal-Ispirtu Santu propju ġejjin minn din is-silta. Imma n-numru 7 huwa biex ngħidu li hemm il-milja tal-Ispirtu Santu għaliex San Pawl pereżempju jagħti wkoll deskrizzjonijiet sbieħ tal-Ispirtu Santu anke l-frott tal-Ispirtu Santu. Hemm ħafna iżjed doni tal-Ispirtu. Imma n-numru 7 huwa n-numru tal-perfezzjoni, in-numru tal-milja. Għaliex tintgħażel din is-silta minn Iżajja llum? Tintgħażel fil-bidu tal-Avvent biex xortu tgħidilna li dan li qed nistennew ir-rimja l-fera mill-erq ta' Ġesse huwa Ġesu bin David. U l-Vanġelu jintgħażel għaliex propju jsemmi wkoll il-ferħ tal-Ispirtu Santu li jimla lil Ġesu. Dak iż-żmien Ġesu tqanqal bil-ferħ mill-Ispirtu Santu u qal: infaħrek missier sit is-sema u l-ard. U Ġesu minnhom jgħidilna toqgħodux tinkwetaw minn intom kemm għandkom medalji mal-pavru jew inkella t-titli tagħkom għaliex il-missier għażel li ċkejknin biex jorjhom min hu. U anzi jkompli insisti meta jkellem id-dixxipli tiegħu weħedhom jgħidilhom taf kemm kien hemm profeti u slaten li xtaqu raw dak li qed taraw intom jisemgħu dak li imma ma rawx, ma semgħux. Imma intom ixkejknin ġejtu magħżulin minn Alla. Jew nitolbu biex f'dan l-avvent aħna niltaqgħu mal-Ispirtu ta' Ġesu kemm nagħmlu affarijiet għall-miliet u parties. Kultant anke xi tbaħħarijiet żejjed u xi sokor żejjed. U jiena ngħid imma din l-eżaġerazzjoni veru biex niċċelebraw it-twelid ta' Ġesu. Jew għal xi ħaġa oħra, ma nafx x'inhi. Illum il-qari jgħinna biex infittxu l-Ispirtu tal-mulej f'dawn iċ-ċelebrazzjonijiet li aħna qed nitħejjew għalina. Dak il-ferħ li jagħti l-Ispirtu Santu.
Kif għattilkom fil-bidu qegħdin noffri dil-qudiesa insemmiha x'isqof għax tgħidu li inti qatt ma semmi ismijiet, allura għal dan semmejtu ma dan kien isqof awżiljarju ta' Malta l ħafna żmien u nixtieq insellem il-memorja ta' Monsinjur Annetto De Pasquale li miet bħallum. Għatihom u lej il-mistrieħ ta' dejjem jistrieħ fis-sliem. Amen. Aħna u bdejna n-novena tal-Immakolata Konċizzjoni, din il-festa kbira li tfakkarna fit-tnissil ta' Marija fil-ġuf ta' Omma Anna. Tnissil li intervjena fi Ħalla għax fit-tnissil tagħha l-Madonna ġiet meħlusa minn kull teba ta' dnub għalhekk nisejħula il-Konċizzjoni Immakolata. Il-konċipiment mingħajr dnub tal-Madonna huwa intervent speċjali ta' Alla li jidħol propju fit-tnissil tagħha hiju tibda tgħix fil-ġuf ta' Omma. U nixtieq nitlob ħafna l-interċessjoni ta' Sitna Marija, il-Konċizzjoni Immakolata, biex aħna nażlu dejjem il-ħajja u nażlu li dejjem niddefendu il-ħajja fil-ġuf. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missieħ li jista' kollox. Il-qalmulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Taffi mulej il-korla tiegħek u l-qatt tal-pum li s-sagrifiċċju tagħna. U fejn ma jwaslux il-merti tagħna tina l-għajnuna int fil-ħnina tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħal il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xira tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li int ħejjejt minn qabel. U fetħinna t-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darb'oħra fis-sebb tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-der il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismew il-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewit, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati għal-ħobs ratti l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekk ukoll wara l-ikla għall-kalċi reġerat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li xerret għalikom u għall-bledmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajr għax woġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirs tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubitna, bħalma naffru lil min hu ħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieb u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi n-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħidnu bit tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa.
Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li ħadna dan l-ikel tas-sema fiċ-ċokontana nitolbuk mulej biex bissem li nieħdu f'dan il-misteru tal-limna nqisu bil-għaqal is-siwi tal-ħwejjeġ tad-dinja u norbtu qalbna mal-ħwejjeġ tas-sema. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqagħtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nofru dan ir-Rożarju għal pajjiżna. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani wara l-għaraq tad-dem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib iż-żeħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-batija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flagellaw. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikulli titint kif is-semek da fl-art. Qabża ta' kuljum għatina llum għafrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iż-żeħrisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tad-batija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie nkurunat kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikulli titint kif is-semek da fl-art. Qabża ta' kuljum għatina llum għafrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iż-żeħrisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kemm il-bidu u s-sew dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek bi kulli tritin kif is-sema jgda fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum, għafrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minuħa għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Amen. Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kemm il-bidu u s-sew dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh wara tliet ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli titin kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minuħa għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa fissija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima lik. Lilek inajtu għalli xaħna turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna nikbu norfqu f'dan għal-wit ta' dmuħ. Eħmel avukata tagħna daw għallejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Itlob għalina qaddisom Malla biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatik ikulli titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, affrina d-nubitna, bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħannix fi tiġrib, izdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-daw ta' dejjem jistriħu jiddilhom. fis-sliem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ħnina, Kristu ħnina. mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ismana, Kristu ismana. Kristu il-qattal tagħna, Kristu il-qattal Missier tagħna. eternalla, Henna Iben lina. Alla li bdejt id-dinja, Henna lina. Spiritu qaddis Alla, Henna lina. Trinità qaddis Alla wieħed, Henna lina. imqazza Marija, Itlopa lina. imqazza Alla, Itlopa lina. imqazza xebba ta' ġbejbiet, Itlopa lina. Om ta' Kristu, Itlopa lina. Om il-Knisja, Itlopa lina. Om tal-ħnina, Itlopa lina. Om tal-grazzja Talla, Itlopa lina. Om muxebba, Itlopa lina. Om it-tama, Itlopa Om lina. li zjed safja, Itlopa Om lina. li zjed nadifa, Itlopa Om lina. bla teba, Itlopa Om li lina. tistħoq l-imħabba, Itlopa Om lina. tal-aġeb, Itlopa Om lina. tal-pariri t-tajjeb, Itlopa lina. Om ta' min ħalaqna, Itlopa Om ta' lina. min salvana, Itlopa xebba lina. kollu kaqal, Itlopa xebba li lina. tistoq kull ima, Itlopa xebba li lina. tistoq kull foħrija, Itlopa lina. xebba kollok seta, Itlopa lina. xebba kollok ħnina, Itlopa lina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlopa lina. mera tal-qdusija, Itlopa lina. tron tal-erf, Itlopa lina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlopa lina. amara tal-Ispiritu Santu, Itlopa lina. amara ta' kull grazzja, Itlopa lina. amara ta' kull tiba, Itlopa lina. warda mistika, Itlopa lina. torri ta' David, Itlopa lina. torri ta' lavorju, Itlopa lina. dar ta' deb, Itlopa lina. arka ta' rab tal-ġdida, Itlopa lina. bib ta' sema, Itlopa lina. kewba ta' filodu, Itlopa lina. saħħa tal-morda, Itlopa lina. ken tal-midimbin, Itlopa lina. faraġ tal-migranti, Itlopa lina. faraġ tal-imniktin, Itlopa lina. għajnuna tal-insara, Itlopa lina. sultana tal-anġli, Itlopa lina. sultana tal-patriarki, Itlopa lina. sultana tal-profeti, Itlopa lina. sultana tal-apostli, Itlopa lina. sultana tal-martri, Itlopa lina. sultana tal-konfessuri, Itlopa lina. sultana tal-verġni, Itlopa lina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlopa lina. sultana mnisla minħal l-ewwel teba, Itlopa lina. sultana mtella s-sema, Itlopa lina. sultana tal-rużarju mqaddes, Itlopa lina. sultana tal-familja, Itlopa lina. sultana tal-paċi. Itlopa lina. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, Afrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Henna lina. Itlob għalina qaddisom Malla, Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati l-inna għaddija tijak mulejjarna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu.
San Mikil Arkangelu li tħolalina fit-taqbida, kun inti lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, itfa' bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erbieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-libnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll. U mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Paul Missierna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beato Nazio Falzone. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek għall-kbir Omm Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.